59% ta' tfal Maltin jużaw l-internet kuljum. Studju dwar l-użu tal-ICT sar fost tfal ta' bejn ir-4 u s-6 sena tal-primarja u l-ewwel u r-4 sena tas-sekondarja. Ir-riżulta li t-tablet huwa l-iktar apparat li minnu tfal jaċċessaw l-internet, filwaqt li għat-tfal tas-sekondarja il-mobile jżid fil-popolarità. Huma biss 16% tal-ġenituri li jafu li uliedhom qed jużaw it-tablet biex jaċċessaw l-internet u 22% tal-ġenituri li jafu li uliedhom qed jużaw il-mobile għall-istess an. It-tfal jużaw l-internet l-aktar biex jaraw filmati u jilagħbu. U previst li dalwaqt dan se jkun sostitut kompletament mit-chatting u l-użu tas-social media. 20% ta' tfal li jitkellmu online biċ-chats u bil-video jagħmlu dan mingħajr il-kunsens tal-ġenituri. Ir-riżulta li 59% ta' tfal mit-tielet sal-5 sena tas-sekondarja għandhom profil fuq Facebook. Minkelli Facebook ma jħallix tfal ta' taħt 13 sena joħolqu profil, iktar minn 47% ta' tfal bejn 8 u 12 sena gidbu dwar l-età tagħhom biex ikollhom aċċess għal dan is-sit. Iżda huma biss nofs dawn it-tfal li jafu li r-ritratti li jitfgħu fuq il-profil tagħhom huwa aċċessibbli online. Mark Spiteri mill-Awtorità Maltija l-Komunikazzjoni stqar li dan l-istudju wara l-irwol importanti tal-ġenituri f'dan kollu. Ħareġ il-ġenituri huma s-sors ta' informazzjoni għat-tfal fejn jidħol is-sigurtà fuq l-internet. Jiġifieri l-ewwel persuna li jduru fuqha it-tfal u hekk għandu jkun hija l-ġenituri. Sa meta tara li hemm diskrepanza bejn x'jafu l-ġenituri fil-verità li qed jagħmlu tfal u li huma s-sors ta' informazzjoni dik hija naħseb naqra inkwetanti mhux ħażin. L-istudju ser jgħin biex l-inizjattivi ta' Smart Online ikunu immirati biex itaffu din il-problema. Hawnhekk jidher li hemm differenza, allura nistgħu nagħmlu ċertu courses għal ġenituri li waslu għarfien biex finalment ikunu jistgħu jgħinu l-tfal. Is-Segretarju Parlamentari José Herrera sostna li peress li hemm possibbli li l-ġenituri ikunu ma' uliedhom kull darba li jużaw l-internet, l-edukazzjoni hija ċ-ċavetta li tassigura li t-tfal ikollhom esperjenza pożittiva online.